Se jibdew ikunu implementati r-riformi tal-Kummissjoni immexxija minn Giovanni Bonello li se jwassu biex il-membri tal-Ġudikatura jibdew jiddikjaraw l-assi tagħhom. Dan fost qatt ta' proposti oħra li għad iridu jkunu implementati bħal due diligence fil-ħatra tal-imħalfin u bidliet fil-proċeduri ċivili. Dan qalu l-Ministru għall-Ġustizzja Wim Bonnici meta kien jitkellem fil-Parlament dwar l-estimi tal-Ministeru tiegħu. Irrefera riżenja tal-Maġistrat Karol Peralta u l-fatt li ma nħatarx maġistrat b'mod immedjat minn floku. Il-Ministru fisser kif l-eks maġistrat ma tax notifika tar-riżenja tiegħu u għalhekk ma nħatarx ieħor minn floku malajr. Iżda din il-ġimgħa se tinħatar l-Avukati Donatella Frendo Dimek bħala maġistrat. Fakar li l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami ma tax il-proposti l-Kummissjoni Bonello meta l-Oppożizzjoni intalbet tagħmel hekk. Madankollu l-Gvern reġgħet jistieden l-Oppożizzjoni biex tibgħat dawn il-proposti dwar il-ġustizzja. Fl-istess dibattitu li foka wkoll dwar il-Kunsilli Lokali, is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo qal li fl-aħħar leġislatura il-Gvern Nazzjonalista ħalla l-Kunsilli Lokali b'dejn kollettiv ta' 21 miljun euro. Kontrarju għal dan il-Gvern Laburista għenhom inaqsu d-dejn u żidilhom l-allokazzjoni finanzjarja. Intant waqt id-diskussjoni dwar il-Ministeru ta' Għawdex il-Ministru Anton Refalo ħabbar li fl-ewwel 9 xhur tas-sena il-Go Channel għamlet liħ ta' 942,000 euro. Dan kontra t-telf ta' aktar minn 700,000 euro fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista. Il-Ministru Refalo qal l-ekonomija Awċija din is-sena kibret b'1.3%, l-impjiegi żdiedu bi 827 f'sentejn u nofs b'ħafna minnhom fil-privat u l-qatt huwa l-aktar livell baxx f'għaxar snin. U qal li mit-turiżmu Għawdex daħal 180 miljun euro li ammonta l-50% tal-prodott gross domestiku. Il-Ministru temmjej li l-viżjoni tal-Gvern Laburista hija li jagħti lil Għawdex identità ekonomika illi tagħmel sens.